F'xinet problema? Imma nafx jekk kux mill-ħtisa tiegħek jew minn għand dawn. Imma. Isma, ma nafx għalfet, jiena ma nistax nifhem hadi t-teorija. U misna nagħmlu daqsxejn fuq tindif sewwa, għal xiex qed naddaf meta jista' jkun ħareġ jaħsirielek. Mela bl-istess argument, tikolx għax taf fejn ħajmur fl-aħħar. Xiex. Tikolx. Nifluħal mill-laħar ħajmur fil-ċies. Mux l-istess ħaġa. Isek għan, kontra ġalli għara. Ejja nfakru fil-YouTube. Itlu fil-YouTube fejn aħna din intellaw il-klips ta' kull ġimgħa wara l-spiċċa għall-programm. Naqtaw il-programm biċċiet u hemm qed nistgħu tagħmlu l-klips kollha. Ejba, hemm klips tagħna wkoll tad-daħ. Isma', kellimna xi ħadd u staqsiena informazzjoni dwar ir-roller shutters. Issa sa fejn konna fjena, kont naħseb biss li dawn huma dawk tal-ħwienet. Imma leda. Jgħasna f'xinu ma? Jgħakon sanajt li l-għu. Għanġib il-kommentament. Xi ħaġa importanti għal kulħadd żgur hija li jkollu sigurtà fid-dar taqbel miegħi. Fil-fatt daħlet għandna mistoqsija fejn kien hemm senior staqsiena x'jista' jagħmel mal-aperturi biex iżid is-sigurtà u għalhekk jiena ġejt għandek. Tajjeb. Għalhekk tisaqs is-senior hemm prodott perfett li dawn huma roller shutters. Roller shutters biex jinispjegalek b'iktar mod sempliċi jisek għandek bib ta' garax però kollox fiċ-ċokon. Li hu ideali mal-bibien u twieqi id-dar. U x'inhu mal-benefiċċji tar-roller shutters? Il-benefiċċji tar-roller shutters huma ħafna. Fosthom huma li jtik iktar sigurtà, kif ukoll anki jaqtalek sħana u kesħa, u apparti minn hekk dawn ituk blackout kompletament. U dawn jekk diġà għandek l-aperturi mwaħlin, xorta waħda tista' tinvesti fihom? Iva, xorta waħda, għaliex dawn ir-roller shutters huma indipendenti mill-aperturi, huma jistgħu jeħlu kemm barra kif ukoll ġewwa u range kbira ta' kuluri li wieħed jista' jagħżel tmur għall-gosti ta' kulħadd. U tip wieħed jeżisti hemm tipi differenti. Fil-verità bħala roller shutters tip wieħed hemm, però jistgħu jiġu b'modi differenti. Jew jaħdmu bil-motur li dawn jistgħu jiġu bis-switch jew bir-remote jew bit-tnejn li huma, kif ukoll manwali. Il-manwali tkun bil-ħabel biex nispjegalek ikun qisu bħal blind jinfetaħ u jingħalaq. Eżatt, u għalhekk jekk irridu nżidu s-sigurtà fid-dar tagħna, fl-istess ħin anke jtina naqra dak il-blackout biex inkunu nistgħu norqdu sew, għax taħseb roller shutters.